Il-Kummissjoni Ewropea sabet li l-pjanijiet tal-Gvern Malti biex jappoġġja l-ġenerazzjoni tal-enerġija minn sorsi rinnovabbli huma konformi mar-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna mill-Istat. L-iskemi se jżidu l-produzzjoni tal-elettriku minn sorsi rinnovabbli skont l-objettivi tal-Unjoni Ewropea dwar l-enerġija mingħajr ma jfixklu l-kompetizzjoni. Minn barra Malta kellha skemi simili il-Lussemburgu. Kien f'Diċembru 2015 li Malta nnotifikat bi pjanijiet biex tappoġġja l-operaturi ta' installazzjonijiet fotovoltaiċi u ta' installazzjonijiet tal-enerġija mir-riħ fuq l-art. L-għajnuna tingħata fil-forma ta' ħlas ta' premium fuq il-prezz tas-suq. Il-baġġett totali tal-miżura se jkun madwar 140 miljun euro allokati bejn l-2016 u l-2020. Il-Kummissjoni vvalutat il-pjanijiet skont il-linji gwida dwar l-għajnuna mill-Istat għal protezzjoni ambjentali u l-enerġija li jippermettu lill-Istati membri biex jappoġġjaw il-produzzjoni tal-elettriku minn sorsi rinnovabbli taħt ċerti kundizzjonijiet. Il-Kummissjoni sabet li l-miżuri se jħeġġu l-użu ta' installazzjonijiet tal-elettriku rinnovabbli u jgħinu lill-Lussemburgu u lil Malta jiksbu l-miri tal-2020 għall-enerġija rinnovabbli. Iż-żewġ skemi jiżguraw li t-tfixkil potenzjali tal-kompetizzjoni ikkawżat mill-finanzjament pubbliku jiġi minimizzat. Skont id-direttiva tal-enerġija rinnovabbli, Malta għandha mira għall-enerġija rinnovabbli ta' 10% tal-elettriku gross ikkun smat sal-2020. Sa tmiem l-2014 Malta kienet laħqet sem tal-enerġija minn sorsi rinnovabbli ta' 4%. Din il-miżura hija maħsuba biex tgħinha tilħaq is-6% li fadal.